Waqt il-laqgħa tal-grupp parlamentari Nazzjonalista ta' nhar it-Tnejn filgħaxija, l-eks-Kap Nazzjonalista Busuttil akkuża lill-Adrian Delia lill-Qasma fil-Partit Nazzjonalista ħoloqha hu stess meta f'Settembru tal-2017 ħatmun tal-Partit Nazzjonalista. Sorsi fil-grupp parlamentari Nazzjonalista żvelaw ma' One News li Busuttil semmilu każijiet konkreti ta' fejn il-Qasma fil-Partit komplet tikber. Busuttil qal lill-Adrian Delia li l-Qasma fil-Partit Nazzjonalista komplet tikber meta fis-sajf li għadda prova jkeċċih mill-partit. F'Lulju li għadda wara l-pubblikazzjoni tal-inkjesta Grant li rriżultat li l-kumpanija Grant lajt tal-Prim Ministru Joseph Muscat u lanqas ta' familtu, Adrian Delia kien talab lil Busuttil jissospendi lilu nnifsu mill-Partit Nazzjonalista. Dan wara li Busuttil kien għamel kampanja bbażata fuq gidba ċertifikata fil-konfront tal-Prim Ministru. Deċiżjoni li Adrian Delia kellu jmur lura minna wara li ċeda għal dak li rid l-establishment tal-Partit Nazzjonalista li qal li kien se jneħħi. Is-sorsi tagħna fil-grupp parlamentari Nazzjonalista qalulna wkoll li Busuttil qal lill-Adrian Delia li kellu jikkundanna d-diskorsi ta' esponenti nazzjonalisti qrib tiegħu li attakkaw lill-kumplament tal-grupp parlamentari. Busuttil għamel referenza għal dak li qal Jean-Pierre De Bono meta lid-deputati tal-fazzjoni ta' Busuttil qalilhom put up or shut up. Is-sorsi tagħna komplew jgħidu li kien hemm deputati nazzjonalisti mill-fazzjoni tal-eks-Kap Nazzjonalista Busuttil li għamlu referenza għal allegazzjonijiet li qed jiffaċċja Adrian Delia, fosthom li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġejjin mill-prostituzzjoni. Deputat nazzjonalista ta' eżempju bl-eks-Kap Nazzjonalista Lawrence Gonzi u qallu timmaġina li Lawrence Gonzi jiffaċċja allegazzjonijiet bħal dawn. Is-sorsi tagħna fil-grupp parlamentari qalulna li l-Kap Nazzjonalista Adrian Delia kellu jiddefendi lilu nnifsu waħdu quddiem id-deputati nazzjonalisti li huma kontrih. Bl-unika deputat nazzjonalista li der jiddefendi lil Adrian Delia ikun is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli. Sorsi qalulna wkoll li kulħadd baqa' skantat kif laqgħa ta' ħames sigħat, deputati bħal Carmi Fsud Bonnici, Cristi De Bono u Herman Schiavone ma fetħux qalqhom biex jiddefendu lil Adrian Delia kif is-soltu jagħmlu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.